Sara ta' tajba minna uftiti ħorser nibdow l-edizzjoni tal-lejla ta' Primetime il-mistidna tiegħi l-attriċi Mari Kamilleri. Mari ddebuttat bħall-attriċi snin ilu fuq dan l-istazzjon għandi filmat il-żgur sara qabduha nostalġija, però għandi għal Mari ħafna mistoqsijiet fuq Division 7 meta ser ikompli s-sigrieti tax-xeni sopranaturali tagħha, però fuq kollox jekk ix-xeni sopranaturali li tinterpreta jimpressjonaw għax u teqbax taħseb fihom la darba titlaq mis-set ta' Division 7. Mux vera. Dan kollu il-lejla lan il-taqqa ma' Mari minna uftiti uħar pa' emmek. Primetime. Et iġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Crescina Hair Regrowth. Effective in 100% of the subjects tested. Archetipo. Exclusively available at Dino Fino Home. You got all. Siatarona. At Continental Cars. Oh, mattress collection. Bridgepoint. Acqua e farina. Alla cucina at Ferrara Casa. Is-sena ta' tajba u nilqakom għal Primetime l-edizzjoni tal-lejla il-ħamis. Il-mistidna tiegħi l-lejla mwilda taħt l-istilla ta' Libra għandha passjoni kbira għar-rettili u rajniha f'Division 7 b'ħafna xeni sopranaturali. Nilqa miegħi lill-attriċi Mari Kamilleri. Hello Mari, kifin? All right, thank you, Vinti. Tajjeb ħafna ta' s-sena ta' tajba. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tiegħi. Mari, ħanħodlok malajr id-dettalji. Mela. Għax għandu ħafna kurzitajt f'Division 7 x'insaqsik jien. Mela, isemmu kull jom? Mari Kamilleri. Mari Kamilleri. Data ta' twelit? 26 September 1992. Libra, u ġvera tiġi? Libra. Da kif isser li inti suppost, jew għalmenu l-istilla li kejtu, li inti persuna diplomatika u romantika. Taqbel? Naħseb inħalli l-ħaddieħor jiddeċiedi. Imma mbagħad jgħidu wkoll li minnu Libra huwa laid back u xi kultant ikun indeċiż. Eħe, biex nieħu deċiżjoni ndum naqra mhux ħażin. Mela hemmhekk ilqatna l-musmar fuq rasu. Fejn inti mwilda? Mar. Pieta. Pieta. Residenti? Ħaddingli. Ħaddingli. Professjoni. Fil-qasam tal-proprjetà. Mari, kurzita, id-desk tiegħek ix-xogħol minn dawk id-desk li kollox ikun pinna labsijiet bajrow spostom jew kellha geġwiġija però xorta waħda tkun taf xemm. Le, rrid inkun organizzata nkella ma nifukax. Kollox hekk kull lapes postu. Jekk ġieli naħrab nitlaq mix-xogħol bil-ħarba u nħalli d-desk ta' taħt fuq biex ngħid. Irrid li norganizza l-għada fil-ħodu bil-fors u mbagħad nibda l-ġurnata. U l-karozza, waħda minn dawk li għandek il-gwaddarobba kollha fil-karozza u kollox organizzat. Eżatt, ġeneralment meta nkun għaddejja bil-ġranet tal-filming hekk tkun il-karozza għax apparti ħwejjeġ tax-xogħol li mmur bihom irrid inbidel ħwejjeġ tal-filming u ġeneralment isib li naqra minn kollox. U Mari, jekk tiftaħ il-gwaddarobba tiegħek, x'issib l-iktar ħwejjeġ jew żraben? Żraben. Żraben, waħda minn dawk hekk li tħobb tikkollezzjonhom? Iva, l-ewwel żarbun u mbagħad inqabbel il-ħwejjeġ. Mari, l-ewwel serja importanti tiegħek kienet fuq dan l-istazzjon. Ekku, l-evanġelisti. Evanġelisti kemm ilu? Jiena kelli 15, jiġifieri 13-il sen ilu. 13-il sen ilu? Eżatt. Ħanqabdek naqra nostalġija dan il-filmat. Sten. Ankellmek ftit. X'ismek? Mel. Għadni l-għu dan fuq dak li jgħet li l-għu 12 sena dak il-filmat. Konni derizar. Pero tiderizar, tiderizar. Kelli l-frenza. Tiderizar. Mari, għallu l-għu minn meta sirtija, ma dikx il-fessuda tal-familja. Le, ma jena nħobb infissetu kol ta' ġifiri. Kem għandek nipotijiet? Tnejn. Tnejn? We had ta' 5 u oħra ta' 2 dal-waqt. U intu kont iż-żejra qabel ma ġew huma? Eħe, mela. Isma, tal-familja għallu li l-familja kollha tħobbu r-rettili intom. Le, jiena u l-papa, il-mami le. Il-mami le? Le. U għallu li l-kelkom gremxu la kbira. Kellna Blue Skin Lizard, ġiviri kolla l-sena blu, biex niftemu. X'kien jisima?
Blu. Blu kien jisimha. U min kien irabbi għal-iktar, min kien jħossibha? Il-papa għal-iktar, għax il-papa dejjem id-dar, ma ovvjament tatnejli aħna kienet. U meta jkollok eżempju dit-tip ta' gremxula, tħalli dejjem fl-akwarium toħroġha? Le, konna noħorġuha fil-bitħa fis-sajf għax ir-rettili jkollhom bżonn isħana. U fis-sajf ikunu jaffordjaw li jistgħu joħorġu fix-xemx. Ovvjament Malta għandna ħafna xemx, tifhem. Konna noħorġuha fis-xemx. U kellkom episodju ta' avventura biha biblu. Eżatt, waqgħet ilna f'Katusa. Kif waqgħet imma? Għax aħna konna ħalluha tiġri fil-bitħa dak il-ħin li niftħula ovvjament u kien hemm Katusa mikxufa u żelqet fiha. Kif irrealizzajtu mal-waqt? Le, kien raħħa l-papa. Eh, għax ranisla. Mhux għamiltu biex ġibtu allura. Irna xxielu b'xi mod naflu l-faqa maduma u irna xxielu jiġu wara ġifieri. Qed tinnota xarek beda jeħfif? Kresċina. Issa disponibbli f'Malta. Kresċina tgħin ix-xagħar jibda jikber b'mod naturali. Għal xagħar ġdid b'saħħtu u voluminus, b'riżultat ta' ras xagħar aktar mimlija. Kresċina taġixxi direttament fuq il-basla tax-xagħar biex tistimola t-tkabbir ta' xagħar ġdid. Kresċina tinxtara mingħand l-ispiżjar. Mari, fl-aħħar ġimgħat f'Division 7 qabel ma waqaf minħabba sitwazzjoni, rajna ħafna xeni ta' supranatural bik. Għandi kurzita waħda jiena. Jekk temminx jew le fis-supranatural? Nemmen. Naħseb kieku ma nibżax. U ġieli kellek taħdem xi xena li bqajt għodem fuqha. Aha. L-ewwel xena speċjalment mort id-dar naqra imkexkxa. Jew imwerru raħa. Dak it-tip li ddejjaqt not waħd id-dar hekk tifhem. Kellek bżonn iċ-ċempel biex jiġu jżommulek kumpanija. Mara, ħammar wara waqfa żgħira ta' riklami, però kif niġu lura jien nixtieq nkun naf naqra segreti fuq Division 7 u nixtieq li jekk ħampoġġilek domanda tirrispondini tajjeb. Nagħmel li nista'. Alright, ħammar wara waqfa żgħira ta' riklami, jaqgħu hemmhekk, jaqgħu hemmhekk għax ħanagħmlu naqra kurzitajiet fuq Division 7. Nelqakom lura għal-prime time il-lejla jgħad fil-kumpanija tajba ta' Mari, narawa f-Division 7, t-interpreta l-parti ta' Christine. Isma, ejn t-kelmu naqqa fuq Christine, għax inti ta' fasoli l-Christine, sawa. Kun onesta, tħossa l-imbidlet mill-ewwel ġurnata għallum il-ġurnata l-Christine? Eħe, naħseb anka t-telespettaturi jistgħu jgħidu għalix fil-bidu bdiet kollha arja u bossi u x'nafin. Ovvjament xin daħal element ta' soprannaturali bħal kulħadd naħseb tibżgħu. Jiena ismani qegħdin nitkellmu fuq is-soprannatural. Ix-xena favorita tiegħi hija din ħa naraw. Mari, dik ovvjament ix-xena tkompli, ux vera, ħna orejna biċċa żgħira minnha. X'ena bħal dik tkunu rreħersejtuha qabel jew le? Nirreħersjawha dakinhar fil-location li nkunu fiha, ovvjament. Imma tieħu ħafna ħin, ovvjament. Għax li kellek x'enni tiġri blura? Eħe, le dak it-tip dakinhar iddeċidejna li ħaniġri blura. Fl-iskript kien hemm miktub u indikat li rrid ninstabat mal-art pereżempju jew ma x'imkien. Però ovvjament skont il-location imbagħad adattajna magħha. Issa ridek tirrispondini. Tgħidlix ma nafx jew ma nistax. Jekk ikun hemm xena bħal ma kien hemm, fejn ikun hemm eżempju la mara tiċċaqla u hekk. Kif tagħmluha? Ġeneralment ikun hemm Jason mal-art tiċċaqla la mara. Jason huwa il-moħħ wara Division 7 u jkun ovvjament magħna id-reġina wkoll. U l-ewwel xena li kelli fejn kien hemm is-soprannaturali, infatti kien li il-cupboard jibda jinfetaħu jiena laq waħdu. U hekk kienet saret fejn Jason daħal taħt mejda, jiġifieri staħba taħt il-mejda u beda iċċaqlaq la mara u jiġifieri. S'issa rajna l-affarijiet dejjem grafaw minn episodju għal ieħor qabel ma waqafna l-pawża u tajb li ngħidu li Division 7 ser ikompli dalwaqt għax naf li t-telespettaturi qegħdin jistenngħu ħafna li jkompli. Tista' tgħidilna jekk l-affarijiet
għal-Kristin u s-sejkomplu jigrafaw jow le? Intom xtaħzu. Ma nafx, inti trittajdin, no? Le, naħseb nista, najta xistaw jissaponu n-nis li jeħe, ħajigrafaw l-affarijiet. ħajigrafaw l-affarijiet. Ismi ktar, kmini għabel ma waqafna reklami, mari bdittajdinna li t-impressjona ruħa, jien nix tinkun naf nisma minn għandek. Xie tkun ir-reazzjoni tijak, ku eżempju għall-argument wara għek, issa kif il-lestu tkun għet il-suq li jiddar, sejra li ħaddingli, tħares fil-mera jek tal-karozza, u tara l-dittifla li fil-parti, f-Division 7 t-interpreta l-parti tijak, ta' meta kont tifla. X'tagħmel kieku? Lucky li għandi two-seater jiena karozza. Ġifieri fuq wara forsi qiegħda fil-boot. Iktar u iktar. Le, apparti ċajt kieku jiġri li xi ħaġa jekk naħseb taqaf li qalbi mal-ewwel żgur. Isma, meta rajt it-tifla li qiegħda tinterpreta lilek meta kont tfal ta' parsi. Rajt qed tiġbħek jew le? Mhux dastant le, ma kien hemm xena tal-pupa, taċ-ċeramika, dik qalibsuha eżatti bħalma libset Kristin. Għatawla l-frenza xe l-pupa kiena tinxrat bil-frenza, per eżempju, biex vera jġibu għat iġbaħ li l-Kristin li għalina. Għed tifem? Għed nitkellmu fuq il-xeb, ħana raw naqrek, għadik x-tixxibaħ, minn meta kont tfal, tajab jien biex nxebaħ ma tanx ninqala. U għallura ħanħalli fidej telespettaturi biex jgħidu li għadik x-tixxibaħ mari minn meta kienet tfal jew lek. Kemm kellek żmien hawnhekk, Mar? Fil-ritratt ta' baby kelli 11-il xahar. 11-il xahar hemmhekk. U kont big baby. Kont sanajdek. U għammek naħseb kelli fuq wan, naħal oħra fej għandi xari naqra nokli iktar. Mar, grazzi għafna tal-li ġejt tiltaq mija jil-lejla, grazzi da dawn ir-ritratti. Zbieħ, minna prezza li sebt il-ħin biex tiġi tiltaq mija jil-lejla, għandi ftitri għalli zara lik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaq mija jil-lejla. Fil-fat, grazzi għal Valda Pestels, għalli kanna numru ta' prodotti Valda biex kun tista' tużhom fil-ħajati għak ta' kull-jum, nafri tuża għafna l-vuċi u żgur ser issibhom. U dlik wkoll grazzi għal Slabs għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' hand-cooked potato chips u niċċek wkoll grazzi għal Benessere Spa għalik għandna trattamenti biex meta tixtieq inti tkun tista' tmur il-Benessere Spa tirrilass hemmhekk u tagħmel xi massaġġ sabiħ biex toħroġ minn hemmhekk hekk. Mhux sopranaturali kun tajjeb. Grazzi ħafna u l-kumplamenti tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġiġkom teqfa' hemmhekk wasal il-ħin għal kontra 30 sekonda.